fidi, tama u karità. Dawn kienu l-kliem li ddominaw fil-qudiesa fil-konkatedral ta' San Ġwan kmieni fil-jum tal-Eid, qudies li ċċelebrat il-qawmien ta' Kristu mill-mewt. Interessanti kienet il-preżenza ta' bosta turisti li minn barra li daqgħu tradizzjoni mill-isbaħ tpaxxew ukoll biżbuħija tal-konkatedral. L-Arċisqof Charles Scicluna fakkar li l-qawmien mill-imwiet, avveniment tant tal-qalb l-insara, sar bl-akbar umiltà u mingħajr ebda spettaklu żejjed u ntwera biss lil dawk li kienu jemmnu fit-talim ta' Kristu. Scicluna ddeskriva l-bidu ta' din il-festa bħala waħda li bdiet minn ġnien siket u mimli paċi, fejn kull ma wieħed seta' jara huwa qabar vojt. Saħaq li f'avvenimenti li aħna nsegwu kuljum fl-aħbarijiet bħal kriżi globali tar-refuġjati huma wkoll mumenti fejn aħna metaforikament naraw lil Kristu msallab. Huma mumenti ta' tbatija li jsibu t-tifsira tagħhom fil-passjoni u l-qawmien u fil-ħniena li dawn l-avvenimenti iħadnu fihom. Ħafna jistaqsu fejn u Alla f'din it-tbatija kollha li qed naraw madwarna. L-Arċisqof iwieġeb li l-festa tal-Għid hija tweġiba li għandha tagħti kuraġġ u tama fid-dawl tat-terrorizmu u kriżijiet li qed jiddominaw dan iż-żmien. Easter Sunday is the answer. In the garden, the Lord rises and leaves an empty tomb.